Il-Partit Nazzjonalista qed jitkellem dwar il-qasam tal-enerġija mingħajr ebda studju dwar is-suġġett. Meta dan Simon Busuttil, meta fil-programm Disset kien mistoqsi jekk hux se jippubblika xi studju biex jissostanzja l-argumenti tiegħu dwar il-bidliet li għandu jkun hemm fis-settur. Fosthom fil-kontijiet tal-enerġija li għal snin twal Busuttil qal li huwa gimmick li b'xi mod jistgħu jorsu. Imma hemm studju jew m'hemm studju, Dr. Busuttil? Le, hemm somma. Somma biss. Somma li inħadmet. Simon Busuttil li konferma li mhux qed jitkellem bil-fatti f'idejh meta mistoqsi xi prezzijiet tal-enerġija jkun hemm jekk il-Partit Nazzjonalista ikun fil-Gvern. Tista' tina projections ta' xi prezzijiet ħażhom? Meta jasal il-mument nista' nagħti dak ukoll. Anke dwar it-tanker li se jipprovdi l-LNG, Simon Busuttil mhu ċar xejn. Wara xhur jgħid li huwa periklu kbir issa qed jistenna. Qed tajt ukoll ħadd neħħi t-tanker, meta ħadd neħħi t-tanker? Le, jiena fuq it-tanker għattek. Ma npoġġux kliem fħal in-nies. Għaliex skont Simon Busuttil issa għandu l-esperti jistudjaw ir-rapporti. Mistoqsi min huma Busuttil ma rid jgħid xejn. Semma biss lil Fenek, President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Min huma l-esperti li qed jaħdmu fuq dan l-istudji tagħkom? Ħanajdlek min jisser npoġġi jiena l-esperti fi Semmejt dan preġudizzju. Bir-rispett kollu. Jiena naħseb illi meta ġejt hawnhekk jiena u orejtek l-istatistika uffiċjali, inti ma tridx tkun għaref biex tkun taf illi dak li qed ngħid jien jekk mhux preċiż sal-aħħar ċenteżmu għandi raġun 99%.